L-anniversarju tal-konvoj ta' Santa Maria għandu jfakkarna fl-istamina u l-kuraċ li wara l-poplu Malti fl-eltattini gwera dinija, Maltin bħalna li fl-imkim ma' l-forzi Britanniċi taw xajjitom jġildu għarrebħa. Ekst arret il-President Miriam Spiteri de Bono meta it-tlieta meċċit il-ċermonja li permestaxħa tfakkar dan l-anniversarju. Kien fl-eqqel tat-tini dinija meta Malta kella bżon kbir ta' ikel u ta' medicini Din il-gwerra issa kienet ila deja erba' snin u pajizna kienet fadalu biz provvisti għal-ftit jiem. Lejn Malta kellum jaslu 11 il-bastiment, izda kienu bis 5 dawk l-irnesċi l-om jahli su illa tal-għadu. Il-vjaċ ra'serje serieta attakki mill-ajru fostu minn 540 plan attakki minn sottomarini kifu ukoll attakki minn fuq il-bahar. Ladu rrit jqret għal-kollox din l-operazzjoni e kif kien konxu li Malta kienet waslet fit-tarf u l-esta illi iċċedi jekk ma tasalx għajnuna mill-allejati. Lejliet Santa Marija l-poplu dara tal-plejn Sitna Marija u fl-14 t-xar tal-1942 der il-konvoj Operation Pedestal, diħel fil-porti l-kbir.